Etnejnu lin-nies u se nibqgħu nagħmlu dan anke wara 8 ta' Ġunju. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'intervista li saritlu minn Claudia Kuxkiri waqt il-programm Temi fuq One Radio. Ent lin-nies, etnejn lin-nies u li l-8 ta' Ġunju se nibqa' ngħin lin-nies għax anzi fdat biex nagħmel hekk u għalhekk l-appell għal vot b'saħħtu fit-8 ta' Ġunju biex in-nies jagħtuni dik is-saħħa li jien neħtieġ minn għandhom biex inkun nista' ngħinhom bis-saħħa. Fl-ħajjiem qabel jum il-ġudizzju tal-poplu l-Prim Ministru tenna kif din il-kampanja elettorali kienet waħda li permezz tagħha l-Gvern kompla jisma' u jiltaqa' man-nies u hekk se jibqa' jagħmel wara jum l-elezzjoni. Hawnhekk semma l-ħemel ta' proġetti, riformi u investimenti li wettaq dan il-Gvern fl-aħħar ġimgħat dejjem favur il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Roberta Bela nnota kif tul din il-kampanja elettorali il-Partit Nazzjonalista ddeċieda li jibqa' jieħu triq tal-attakki u n-negattività dan fil-waqt li hemm min moħħu biss biex javanza fil-karriera personali, fil-gwerer u biex joħodna fil-passat. Jixtaqt, u sinċerament xtaqt din li kellna kampanja ta' 5 kważi 6 ġimgħat issa fejn inħabtu l-idejat fejn konna kontrast tal-policies. Ma ġarax dak sfortunatament kellek sitwazzjoni fejn attak personali minnaħa kostanti bejraw il-minħa jkissru u minnaħa tagħna tħadditna fuq dak li nemmnu li jrid isir għal ġitta dan il-pajjiż. Fuq One Radio il-Prim Ministru fakkar kif fl-eqer ta' kriżijiet internazzjonali fosthom bil-pandemija u ż-żewġ gwerer li għadhom għaddejjin bħalissa kien Gvern Laburista li ma waqafx jgħin lin-nies u jżomm l-istabbiltà kemm fil-prezzijiet tal-enerġija u anke tal-ikel. Fakkar ukoll fil-weda ta' dan il-Gvern li għal kull 10 minuti minn fejn toqgħod ikun hemm spazju miftuħ u aħdar. Priorità oħra l-indafa pubblika fejn il-Gvern investa bisħieħ fil-ħaddiema li jagħmlu dan u fir-riżorsi li jintużaw għaż-żamma tal-lokalità tagħna. Dr. Roberta Bela temba appell ċar biex nhar is-Sibt li ġej kulħadd joħroġ jivvota lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Is-Sibt kulħadd imur jivvota kmieni, jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista kemm għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali sa dan it-tant appell lil kulħadd. Ibqgħu ikkonvinċu lin-nies lil dak kollha li tafu li qed għandhom weġa resquhom lejna nindirizzawhom dak il-weġat infittxu u nsibu soluzzjoni tal-jom kemm sa nhar is-Sibt li ġej kif ukoll minn nhar is-Sibt li ġej ukoll dak huwa il-weda ewlenija li nagħmel il-poplu tagħna jiena li kif sabuni viċin tagħhom f'dawn l-aħħar snin se nibqa' viċin il-poplu